Ramiro, iż-żagħżugħ li ftit tax-xhurilu ħalla din id-dinja f'inċident sfortunat fid-dar tiegħu. Ramiro llum il-ġurnata m'għadux magħna fiżikament, imma jibqa' mfakkar minn dawk li bkewh bdieqa billi ixerdu s-sens ta' qlubija illi dejjem ħaddan iż-żagħżugħ. Shanice, it-tfajla ta' Ramiro, esprimiet illi hu kien persuna b'qalb tad-deb illi dejjem ħaseb fatt ieħor u ħareġ għonqu għal dawk fil-bżonn. Ramiro dejjem jara x'ħajivvinta biex ovvjament jgħin lil dak li minnu fil-bżonn, jiġifieri jiena inni nafu sentejn u dejjem kien jgħid li preferi jibqa' lura u milli jara l-ħadd ieħor ibati jew jara li għandu bżonn xi ħaġa u ma jagħtix l-għajnuna tiegħu. Kellimna wkoll lil Nikola, ħabiba ta' Ramiro, illi spjegatilna minn fejn tnissel l-eżempju ta' Ramiro illi llum jitkaxkar minn sħabu. Bħala għaqda Ramiro and Friends, ħanimxu dejjem fuq il-passi tiegħu. U beda bċajta bejn u bejn missieru illi 6 snin ilu għallu f'Diċembru fix-xahar tal-luq sninu għallu nixtieq nagħmel dawra eżempju mal-Belt Valletta, għallu wara naqbes nom ġol-baħar ovvjament. Għallu nippreferi il-baħar kiesaħ f'Diċembru għallu mill-Mart ovvjament tal-kanċer li hu stess fortunatament għadda minna. Bħalissa l-għaqda Ramiro and Friends tinsab fil-proċess biex isir għaqda mhux governattiva. Iżda sa dan it-tant xorta waħda se jibqgħu jkunu riflessjoni ta' Ramiro permezz ta' attività ta' ġbir ta' donazzjonijiet. Nhar is-Sibt, 4 ta' Settembru, wara nofsinhar, wara l-4 ta' nofsinhar, ħanibdew b'futbol tournament, five-a-side. Fit-8 ta' filgħodu, it-siju ta' Ramiro ħajamel ġirja minn Buġibba saħal Qormi, ħajaddi minn ħafna lokalitajiet fosthom ħal-Balzan, Ħallija, Birkir, Kara u hekk. Ħajkollu nies miegħu, ovvjament bil-karozza, u ħajjifqu fil-pjazzett u jiġbru d-donazzjonijiet tagħhom. L-attività se tkun Brisq Puttinu Cares. Sfortunatament din is-sena tkun mingħajr il-preżenza tiegħu, però ħajkun magħna spiritwalment u qed jgħinna f'din il-mixja kollha. Kull min jixtieq jagħmel kontribut jista' jagħmel dan billi jżur il-paġna uffiċjali fuq Facebook Ramiro and Friends.